Inselmilkom u nagħtikom l-għodwa tajba. Ftit tal-ħin ilu propju fis-7 ta' filgħodu fetħu l-postijiet tal-votazzjoni madwar Malta u Għawdex fejn fil-lokalitajiet kollha se jissir il-votazzjoni għar-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija filwaqt li f'34 lokalità madwar Malta u Għawdex se ssir il-votazzjoni għal kunsilli lokali. 8 minn dawn il-postijiet tal-votazzjoni jinsabu f'Għawdex. Għal dawn l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali il-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta 184 kandidat, il-Partit Laburista 177 kandidat, l-Alternattiva Demokratika 7 kandidati, filwaqt li 9 kandidati ħarġu bħala indipendenti. Ninsabu hawnhekk fil-Furjana fejn il-post tal-votazzjoni hija proprju l-iskola ta' warajna. Fil-Furjana hawn 1949 persuna reġistrati fuq ir-reġistru elettorali illi minnhom 227 baqgħu ma ġabrux il-vot tagħhom għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Nagħtu ħarsa lejn il-kandidati li hawn fil-Furjana għall-Partit Nazzjonalista James Aaron Ellul, Anthony Greg Sant u Matthew Paris. Għall-Partit Laburista Vincent Borch, Albert De Marco, Ivan Xerit u Davinja Samut Xili. Għandna wkoll żewġ kandidati indipendenti li huma Publio Aġus u Nigel Holland. Infakru li l-postijiet tal-votazzjoni jibqgħu miftuħin sa l-10 tal-lejla. Għal-referendum jistgħu jivvutaw żgħażagħ li għandhom minn 16-il sena l fuq, filwaqt li għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali jistgħu jivvutaw dawk li jkunu għalqu 18-il sena.